Bħala parti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum l-4-29 ta' Settembru 2021 se nintervista lil Raymond Zammit biex ikellimna dwar it-terminoloġija tal-mużika. Bonġu Raymond, kemm ilek f'din il-linja tal-lim tal-mużika u anke ddoqq strumenti mużikali? Mela kemm lura ilha ħafnax. Jekk imur għal meta bdejt nistudja ta' età vera żgħira u kelli xi 7 snin niftakar il-papa kien ħadni l-gażin tal-banda bil-Kirkara u minn hemmhekk bdejt il-linja tiegħi fil-mużika. Il-mużika dejjem ħabbejtha jien inħossha qisha xi ħaġa minn ħajti mingħajrha ma nagħmel xejn jien u dejjem kbirt fija. Bħala għallim ma niskel tal-istati li 4 snin wara karriera fil-banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Plus second doq ma' ħafna bands Maltin dak li jidħol mużika ta' jazz u dik. Nikteb mużika wkoll għandi portafol mhux ħażin fil-mużika Maltija. U dejjem anke arranġamenti u dejjem għaddej dejjem xi ħaġa ġdida għax l-arti qatt ma tħalli kwiet. U x'istrumenti mużikali ddoq? Jiena bażikament indoq il-klarinett, però mbagħad huwa l-main instrumenti tiegħi. Indoq ftit il-pjanu, m'iniex xi pjanista ċelebri ma qiegħda tajjeb għalija. U ndoq is-saxofon ukoll, ndoq l-alto u t-tenor. Mħabba l-natura tax-xogħol tiegħi ikolli ndoqhom it-tnejn. Okay. U jekk tmur lura jiġifieri tħajjart minn meta bdejt tmur il-banda. Eżatt. Imma mbagħad tallimt x'imkien jew? Mbagħad tlaqt privat għand għalih fillu Maestro Mizzi bħala prattikum u mbagħad mort għand tallimt Maroni da Battista u kelli surmastri oħra diversi li jgħinuna ħafna nimxi l-qoddim bħala dik li hija armonija u kontrapunt u kompożizzjoni. Ġifieri minn hawn nirringrazzjahom u nirrispetthom għal tul ħajti kollha li kienu huma għalija għax kieku ma kinux huma jiena m'iniex. Interessanti li qed li ċertu strumenti mużikali inti sejħilhom bil-Malti. Ejja, għandna terminoloġija Maltin li jissinifikaw l-istrumenti li dawk li ngħidulhom aħna m'hemmx tgħid. Aħna jew Ingliżi jew Taljani, l-istorja tagħna tidħol f'kull qasam tal-ħajja mhux dik u dik jew politikalment. Pereżempju, waħda mill qed jiġu bħalissa f'moħħi huwa l-kwartino. Il-kwartino aħna l-meta ngħidulu kwartin ġej mill-kelma Taljana kwartino. Bl-Ingliż jgħidulu E-flat clarinet li huwa l-iżgħar clarinet li jeżisti fil-familja tal-klarinetti tal-wood tal-clarinets. Dan huwa verament strument żgħir fej il-klarinetti l-oħrajn u l-Maltin ħadu dil-kelma ta' kwartin. Rajt neħħulu li kien baqa mit-Taljan u għamluh kwartin għamilna strumentalina ġifir il-kwartin. Kwartin mhux inti tħadmu tixxi kwartin. Tifhem l-lum laqas jgħadhom jifmuk bil-kwartin. Ma domx jifmuk. Imma jekk pereżempju ssib l-irġiel ngħidlu jinħat ta' reħel u jekk dawk li ftit anzjani jgħidu il-kwartin nara fejn qiegħed tifhem dak huwa l-istrumentali u l-kwartin. Imma dak ikun qed ifisser għal jew kwartino bit-Taljan jew nkella għal flat clarinet bl-Ingliż. Dik dak il-kwartin. Tiftakar forsi xi strumenti? Ejja, l-bombardun, pereżempju, l-bombardun huwa dak l-istrument li aħna llum ngħidulu t-tuba. Tifhem? Jew nkella eżatt, jew nkella hemm terminoloġija li jgħidulu l-baxx. Tifhem imma l-bombardun huwa l-ikbar wieħed, imbagħad hemm dak li ngħidu l-baxx il-mi-bemoll bil-Malti, għax aħna anke nitzaw il-noti mużikali. Orajt illum it-tfal jafhom ħafna bl-Ingliż, però fi żmieni kienu kollha bit-Taljan. Pereżempju għandek il-baxx li huwa s-si-bemoll u mbagħad għandek il-mi-bemoll, qed tifhem u jibqgħu sejrin hekk dejjem qed insemmu t-Taljan mal-Malti, tifhem? U l-bombardun huwa dak l-istrument il-kbir il-baxx tal-banda ngħidu jien. Qed tifhem dak hu bħalma ngħidu huwa l-katuba. Jew hekk inti nsemmu l-kelma l-batterija. Il-batterija jkun qed ifehmu għall-percussion. Alright, il-kelma batterija ġej mit-Taljan, il-batterija, tifhem issa dik tkun fiha il-katuba, il-drums, il-pjatti, ikun fiha ħafna affarijiet tal-perkussjoni.
tifhem? Però aħna konna naħduhom it-Taljan fi żmien u ngħidu la batterija ktara scores miktubin ta' mużika ta' s-seklu liħor tara kelma batterija miktuba li tfisser il-percussion. Illum per tara film score, għal-insemmis film score, tara il-percussion 1, 2, 3, 4, ġilum essenzjali ħafna fil-mużika moderna, specialment fil-films fejn jena fissat. Tifhem u nikteb ukoll għalim dak l-affarijiet. Tifhem dik hija l-batterija. U forsi l-partijiet tagħha l-batterija għandhom xi. Iva, dik aħna il-mużika ovvjament inkiteb fuq 5 linji, nsejħula stave bl-Ingliż. Hemm pereżempju id-drums li kulħadd jittamborlin biex nifhem użaw bil-Malti, dak inkiteb fuq ir-raba spazju. Tifhem? Il-katuba, tifhem? Dik tinkiteb fuq l-ewwel spazju. Tifhem? Il-pratti jew min jiktibhom sinjal fuq il-staves u min jiktibha fuq jiktibha fuq il-5 linja. Tifhem? Hekk tinkiteb dik. Hemm ħafna kif jinkitbu, hemm ħafna differenti kif jinkitbu. Pereżempju. U s-simboli sejħulhom bil-Malti jew. Issa s-simboli, pereżempju aħna ġej il-pjatti, dak aħna jduhom platti. Platti, Għax hekk daret, ma dak huma pjatti. Pjatti. Jew symbols. U mbagħad hemm diversi symbols, tifhem bħala qisin u bħala German, Viennese, French, hemm il-Turkish li huma l-aqwa, qed tifhem. Imma dawk aħna li jgħidulhom platti. Platti. Qed tifhem għax hekk daret il-kelma. Spiċċat minn pjatti ġiet platti. Ġiet platti. Imma ftehemna. Tifhem dik. Forsi xi strumenti mużikali oħra. Ħaniftakar naqra jiena ma tantx għandi xi memorja kbira fl-li għax klib xi ħaġa wkoll. Pereżempju, strumenti oħra l-katuba semmejtielek. Strumenti oħra eżattament ma tantx għandi li naf ħafna, però nista' pereżempju nitkellem bħal terminoloġija mużikali li hija l-kadenza. Il-kadenza aħna nissoċjawha mal-għana Maltija, però l-kadenza teżisti wkoll fil-banda. Pereżempju l-kadenza fl-innu l-kbir. Kienet tradizzjonalment ma tiktbu l-innu tal-qaddis jew il-qaddisa, l-innu l-kompożitur minn qed jiktbu rid jikteb bil-fors kadenza għall-klarinett. Qabel ma jibda t-tema prinċipali jew x'imkien fin-nofs li jagħmel kadenza għall-klarinett. U kulħadd ikun bidejh marbutin biex jisma' il-klarinett tista' jdoq il-kadenza. U x'differenza għandha minn dik tal-għana? Issa dina kien tkun vera ma kienx tkun twila ħafna. Pereżempju jiena forsi nofs minuta tindik ħafna, tifhem biex ikompli. Imma jkun qisu bej kif naqbad ngħidlek bil-Malti, jkun qisu bej pont, bej l-introduzzjoni u s-suġġett għax beda. U mbagħad wara qed iħollu voċijiet u affarijiet minn dawn. Kadenza tal-għana hija kadenza li hu sa jagħlaq l-għana whatever x'inhi tal-fatt jew x'qed jagħna spuntu pront bija. Dik id-differenza li. Dan sa jkompli ieħor. All right? Forsi xi terminoloġija oħra nsiblek tax. Ħajt inta fijek kont nagħmel. Mela, nsib oħra. Mela. Meta aħna pereżempju ngħidu il-kelma kontrapunt. Kontrapunt fit-terminoloġija mużikali huwa l-counterpoint. Ġejjem kelma greda counterpuss. Kontrapuss eżatti. Din hija żewġ melodiji jitkellmu ma' xulxin u kontra xulxin. U x'imkien fil-bogħod jingħaqdu ma' xulxin. Aħna jduru il-kontrapunt. Counterpoint bl-Ingliż, kontrapunt bil-Taljan, kontrapunt bil-Malti. Dak hu l-kontrapunt. U bejnietkom ukoll jiġifieri kif bliema l-iktar lingwa li tużaw fil-qasam. Illum il-ġurnata iktar tintuża l-lingwa Ingliża. Imma qabel. Qabel kienet tuża ħafna l-lingwa Taljana, anki pereżempju niftakar sul Street antik illum m'għadhomx magħna. Anka biex jgħoddu 1, 2, 3, 4. Kienu Taljani. Pereżempju aħna ma ninsewx l-influenza li kellhom il-Sur Street li kienu jiddiriġu fit-tieni gwerra dinjija La Vallette. Bħalma kellna Respighi, il-famuż kompożitur Ottonino Respighi, kellna Sur Strefice, tifhem Botti li kitbilhom l-innu daw kollha kienu Taljani. Ġewwa Malta daw ħallew ħafna djomi Malti Taljani fina. Bad aħna
Gverni, kabbarni għu għamilni għal-tana bħalma nejdu pjano. Tifhem? Għaw minn tisma l-antik jgħidu kif nizlu pjano daw, pjano jfisser l-istrument ta' tustiera, imma mux pjano rridu jgħidu kif nizlu pjano. Imma għalijom, għaxa kif muwa. Jiġifieri di espressjoni kif nizlu pjano. Hija terminoloġija mużikali biex inti l-orkestra jew il-banda li jkollok qudiemek idoqqu soft. Tejt nizlu pjano. Bħal manna forte, jkunu miktubin fil-karta, jkollok eżempju P miktuba jew F. Tifhem? Dak huma terminoloġiji mużikali. Pero aħna bħal forte. Aħna l-forte għalina jkalma Maltija. Forte fil-mużika għax m'għandniex oħra. Allura ngħidu hawnhekk forte. Alright? Anke bħalma kelli xorti daqqejtu ma' orkestri barranin. Jgħidulek, pereżempju, Sur Mastrijiet jgħidu hawnhekk irid jiġi forte. Hawnhekk irid jiġi pjano, tifhem gradualment jew crescendo jew diminuendo, kollok terminoloġija taljana kollha qed jifhem. Għaw daħħalni huma kollha aħna. U għadhom jeżistu tal-lum, speċjalment fil-banet tal-irħula. Tifhem? Ma tantx issib stul ma stgħidulek hawnhekk getting louder or getting softer. Bil-Malti. Bil-Malti. Bil-Malti dak huma kliem tagħna bil-Malti. Tifhem? Issa żgħażagħ jiena fl-iskola nagħllem terminoloġiji Ingliżi. Għax it-trend hemmhekk qiegħda. Tifhem? Allora kollok timxu ma' żminijiet. Però kif tmur inti fl-irħula, daw se jisimu ħadd titkellem bil-forte, bil-pjano. Issa bħalma naħna pereżempju aħna għandna l-nur kbir. L-nur kbir mhux hekk kompożizzjoni għal qaddis jew qaddisa patruna tar-raħal tagħna. Tifhem? L-innu tal-banda. L-innu tal-banda biex inti dik tiddistingwi dik il-banda minn dik il-banda. Tifhem bħal huwa l-innu ta' nazzjon. Pero hemm l-innu tal-banda. Tifhem? Għandna l-innu Malti. Tagħna tal-Maltin. L-innu tal-banda jien nafta bil-kirkara ma nafx dawk. Tifhem? U mbagħad kulħadd ikollu l-innu tal-banda tiegħu bil-kirkara jew tleggazin tal-bani. Mela ma jistgħux idoqqu wieħed għal kulħadd għax kieku jkun hemm xi naqra ta' disgwid biklaħ. Allura kulħadd ikollu tiegħu. Dak l-innu tal-banda. Qed tifhem? Dak huma. Terminoloġiji iktar li nista' ngħidlek. Per eżempju, aħna ngħidu l-kelma fil-qasam, qed niftakara fil-mużika sagra Maltija, nsemmu l-kelma l-antifona. L-antifona huwa l-innu tal-Knisja tal-Qaddis. Huwa kompożituri kbar Maltin li kitbu antifoni ta' livell għoli. Bħalissa qed pereżempju jifakkarni Pawlonani ta' San Pawl tal-Belt. Buġeja bil-Kirkara ta' Sant'Alena, hemm diversi. Aħna Malta għandna kompożituri illustrati li disgrazzjatament ma nafux min huma. Li ma nafux bis-serjetà qed ngħid ma nafux min huma. Kienu kbar u jħassru l-mużika tagħhom qiegħda l-Kattedral tal-Imdina, il-mużew u għall-arkivji skużani, u ma nafux u laqqas induqqu minnu. Li huwa għaliex għax ħallew hemm. Għax aħna naqbdu żewġ kompożituri Maltin u naħsbu li mawx bħalhom imma huwa minnhom. U f'kull qasam għamlu suċċess il-Maltin, pereżempju wieħed minnhom huwa Benjaminu Zerafa. Kien jgħix minn għalija kien minn Napoli imma u xi ħadd kellu xi parentela Maltija, però kien ġew ma' kavallieri. Mużika tiegħu enormi, kbira. U hemm ħafna bħalu, ma l-mużika tiegħu ma ndoqqujiex. Għaliex ma nafx. Issa, pereżempju, bħal meta ngħidu il-kelma tanto mergo ġej mit-Taljan. Imma dik ħana nżommuha x'inhi tanto mergo, hija sacred music, mużika sagra li aħna nużawha qabel ma jsir l-espożizzjoni tas-sagrament dik li ngħidu aħna l-barka. Tejjeb hawn l-istess hawn tanto mergi tal-blieħ sbieħ. Tifhem għax kompożitur żgur ma joqgħodx jaħseb għax jiktab tanto l-kompożitur li jikteb biex juri mhux jaf tax qed iħoss. Tifhem? Allura bil-fors ix-xogħol irid ikun tajjeb. Jien ma noqgħodx nikteb għax ħanikteb tanto mergu għal dak jew għal ieħor affarijiet, jien nikteb għax inħoss jien. Bekk aħna nagħmlu xi ħaġa li tkun vera sewwieħa, jekk ma togħġbokx titqattaħħa dik, tittiġi ma xi ħaġa oħra. Dik hija l-arti. L-arti jekk taħdem. Issa, ħanax niftakar iktar għax skużani kull darba qed nqabbad il-mobile imma fuq hawn ktibtom.
Mela, il-partitura. X'inhi l-partitura? Il-partitura għandna tnejn. Għandna l-partitura tas-Sur Mast, dik li jkun dak li ngħidulu l-iskor bl-Ingliż, il-partitura ġej mill-Taljan. Tajjeb? Dak li ngħidulu l-iskor li jkollu kull nota jew kull oġġett indikattiv li jkun hemm qudiemu fuq strument jew x'qed jagħmel minn se jdoqqa. Qudiemu dik tal-kaptan biex niftehmu sew. U mbagħad għandna l-partituri individwali tal-istrumenti, pereżempju tal-violini, tal-ċelli, tal-violos, tal-double basses u ovvjament tal-orkestra kollha kulħadd se qed idoqq. Is-Sur Mast li jkollu l-kbir biex jisma' hemmhekk ġara. Jew isma' nibdew minn hawn. Għandna ġonu nagħmlu konċert tagħha bil-lum bil-mal kell moħra li laħlet fil-Malti nikkonċerta u ngħidu rehearsal. Il-konċert hija kelma Maltija, sa mmorru għal konċert tal-orkestra. Konċert nistgħu nużaw aħna f'żewġ termini. Jew sejrin ir-rehearsal, jew inkella sejrin nisimgħu l-Orkestra Nazzjonali ta' Malta ddoqq konċert ma nafx la jdoqqu. Sejrin nisimgħuhom bil-performance jiġifieri. Dik il-konċert. Tista' tirreferi wkoll anke r-rehearsal. Tista' tifhem? Pereżempju jgħiduk il-kunċert tal-banda. Sejrin doq il-kunċert tal-banda. Issa wkoll il-banda tuża terminoloġija oħra. Il-programm annwali tal-banda. Tifhem? Mela, dak ikun, pereżempju, ħafna mill-irħula, sfortunatament imħabba li ġara kellha jaqta' kollox, jagħmlu l-kunċert, il-programm skużani, annwali tal-banda tagħhom. Pereżempju, fej inħobb immurien Birkirkara, l-banda ta' Sant'Elena ta' Birkirkara, nagħmlu kunċert ikun qisu f'nofs Mejju klej l-aħħar ta' Mejju li jisu jigglorifika s-sena sħiħa ta' xogħol ta' ħidma li jkun għamil il-soċjetà mużikali. Dak ngħidulu aħna l-programm tal-banda annwali. Ovvjament ikollha programmi oħra l-banda, ma pereżempju jkunu fl-irħula, ma jkunux xi livelli għolin, imma dak li jippruvaw jagħmlu tal-livell iktar għoli mill-oħrajn. U jsejħulu programm. Issa meta ddoqq l-orkestra se tagħmel konċert u jużaw dak però kelma konċert intuża żewġ affarijiet. Jew rehearsal jew inkella biex inti sejjer nisma' il-performance. Dik tintuża. X'iktar iktar. Il-mużika fiha ħafna affarijiet. Ġifieri u waqt taqbad titkellem fuq ma taqafx. Jew ma taqaf qatt. Pereżempju, fi żmien l-ewwel gwerra u t-tieni gwerra u Malta kien ħafna Taljani żgħadi. Mela x'kien jiġri mill-banet, kienu jdoqqu ħafna opri. Siltiet ta' opri, mużikali, u kienu kun hemm dik li jgħidula l-mankanza. X'inhi mankanza? Pereżempju, jiena fis-soprano waqflet u għamlet xi ħaġa sorry, skużani, il-mankanza hija għax ħamurha xi ħaġa oħra. Il-mankanza hija pereżempju jien għandi l-klarinett, però l-klarinett biex qiegħda, però l-noti tiegħu miktubin fuq il-flawt. U jdoqqhom hu, dik jgħidula mankanza ndoqqa Sur Mast. U jdoqqaw. U għadha tissejjaħ hekk. Issa reċitattivi hija xi ħaġa oħra, reċitattivi fl-opera u pereżempju l-orkestra jew qed idoqq għandu nota twil qed idoqq u qed kanta fuq dak l-akkordju li hemm miktub. U dak kien jiġi fil-banet li jien ma naqbilx miegħu xejn għax inti ma tistax inti b'istrument toqgħod b'nota waħda jew b'tnejn toqgħod għax ħadd ma jifhmek xejn. Imma aħna konna ndoqqu ħafna opri ta' kompożituri u l-piki kbar li kienu bej Verdi u Puccini. Ġedu Malta, tiegħi papa tiegħi kien Verdjan kbir. Jiena kontra tiegħu jiena Puccinjan inħobbu ħafna l-Puccini. Tifhem għax l-armonija li hu jestruwita ħafna. Imma il-papa tiegħi kien ta' Verdi. Ma kienx idoq, kien iħobb jisma'. Kien iħobb u kien jaf l-opera sew. Kien jaf l-opera sew darba niftakar qegħdin għawdex. U għalli rejtlu ġaraba, u kon ismaw n-norma għalli soprano għalli qabżet linja fil-lirika. Għara kif ikunu attenti. Jena l-lirika ma tantx jien dilettanta, ħina dilettant ħafna tal-mużika. Imma daw ikunu nies. Jafu għasjaw il-biċa tal-xogħol. U kienaw dil-pika bej Verdi u Puccini. Bħalma kien hemm Napoli, pereżempju, minnu l-aqwa kantanta, l-aqwa kompożitur tal-kanzunetta Napolitana.
fej ħarġu Torna s-Sorrento u s-Solemiju enormi, għadhom sal-lum daw gbar, tifhem l-lum ma klassiki. L-lum anka tenori bħal manna Joseph u iktar u Stevens u affarijiet la, nsejhom jisimhom, kollha jkantawhom, tifhem? Imma diki. Issa, kien hawn pika wkoll bej il-mużiċisti li jdoqqu das-solijiet. Jew pereżempju banda jridu nġibu il-Giuseppe ta' biex jdoqqu dak għax inkollha li mhux kapaċi jagħmlu. U minn sa jkun miegħu l-aqwa nies. Pereżempju l-aqwa nies inti Malta kienet, jekk inti ma tmurx iddoq la Vallett, jew il-King Zone, ma taf xejn inti. Tifhem? Jien kont indoq mal-King Zone u darba għamilt komedja u kien hemm isturmos Giuseppe u Joseph Samut u għalli ismu għalli għandna biċċa mużika kbir għalli għamilli pjaċira jgħidu mara. Jien fejna, fjaqbad u mort innoqda Surmas Samut ħabib tiegħi kbir insellimlu minn hawn marx tifhem. U l-oħra ħadu għalihom bl-ikraħ ġifieri dan, ħadu għalihom bl-ikraħ. Ma jiena għalija ma tagħmilx differenza. Jiena il-mużika ma fiex frontieri. Da ma tkunx qed tweġġa' n-nisbija. Tifhem? Dak il-ħażina x'hawn min jisma'. Imma insomma dak affarijiet oħra. Ħana x'nista' niftakar iktar. Mela. Niktar. Ninsun għara wussu. Ej, din sabiħa ħafna. Il-Marċ Venezjan. Mela, l-Marċ Venezjan, x'inhu l-Marċ Venezjan? Dak il-Marċ li kien isir nhar ta' ġimgħa, kienu jagħmlu l-fanali, jixielu, affarijiet minn daw, ħafna affarijiet qudiem il-banda. Madux jiġifieri. Ma naħsebx naqdu jsir. Forsi m'iniex ċert, naħseb xi pajjiż m'iniex ngħidlu jmu għadu jsir, però m'iniex ċert. Illum it-trend inbidlet u llum id-dinamika. U Malta jiġifieri kien isir dan il-Marċ. Ejwa, Malta kien isir. U fejn? Birkirkara żgur kien isir. Kienu jagħmlu l-fanali biex niġibek eżatt fl-istorja, isek qed tara dak il-fanali kienu jagħmlu fil-purċissjoni ta' Ġesu Bambin lejlet il-Milit li kien ivvintaw San George Prieka. Tifhem? Dak l-istil hekk kien ikun sabiħ ġifieri. Illum anke marċi il-Malti m'għadhomx jildu jiktbu dawk il-marċi ta' serjetà bħalma kien jikteb Pulocino, ċappara u Bongajla, iżdaw kienu sorma strijiet ta' ċerta livellu għali ta' ġifieri, u Moscata Zoppardi u Giuseppe Zoppardi, daw kienu sorma strijiet ta' livell għali jew wieħedhom. Illum nżinna, bir-rispett kollha li kulħadd illum nżinna l-isfel noqogħdu nikbu affarijiet kummerċjali biex noqogħdu naqbżu nolew, mbagħad nagħmluhom CD ġifieri bħala livell b'dispeċi l-binnejt li wara l-gwerra aħna mux għamilna pass il-qoddim, għamilna pass l-ura, per eżempju, ma nsemmu xemma nidħol fl-ebda polemik il-teatru. Ma għanix, ħallejna bla saqaf. Ma għanix konservatorju għawnek, li hija il-Mekka fejn inti tipperfezzjona ruħek f'kull forma ta' arti, ma għanix wieħed. Dawn affarijiet li l-inna dejku jena tweġġani ħafna kelma li fil-Malti għandhom jaqtawa minn mux ħażin. Mux ħażin. Għax jena nemmen jew tajjeb, jew ħażin. U m'hemmx differenza, waħda tagħmilha tajba u waħda tagħmilha ħażina. Jiena fil-Forzi Armati kont nidderjaġi l-band hemmhekk jien. Dik li kont ngħidilhom, jekk tridu ndumu nagħmluha ħażina, jekk tridu ma tantx ndumu nagħmluha tajba malajr. U tasla. Tifhem u f'kull qasam. U oħra, il-mużika hekk m'għandekx qalb. Mhux u kull forma ta' xogħol, f'kull forma ta' arti. M'għandek tmurx moħħok, mur b'qalbek. Għax dik hija imħabba. Tifhem? Don li Alla imbierek żejnek bih. F'kull ħadd għandu don fih għax id-dinja ċirku kull ħabżun xulxin. Imma jiena bħala artist, jekk ma jkollix abtit immur l-istudju ma nidħolx fiha. Inġi li dħal fil-kamra tiegħi fl-istudju, nafas nota fuq il-pjano tal-qalbariet illum mhux il-ġurnata tiegħi. Jew minflok nagħmel kompożizzjoni nagħmel xi ħaġa oħra. Tifhem? U dik. Sfortunatament it-teknoloġija rebħetilna lilna. Illum kulħadd jaħseb pereżempju li l-mużika l ħafna kompożituri. Illum kulħadd jaħseb li jgħidu isma' jekk imur fuq software jagħmel diska. Jew jagħmellek xejn dak magna biex jgħinek. Jagħmel lilek dan moħħok. U ħadd iktar.
ħana nsib xi terminoloġija oħra. U anka forsi xi espressjonijiet anka bħalma tajtni iktar il-qudiem. Mela, ħan jgħidlek waħda fuq, jisakkatu barra kif qiegħed. Relatati mal Dik jgħidu ilek, tifhem? Jew pereżempju, jgħidulek kemm għandu ħossik raħ isu waħx il-baqar. Issa pereżempju oħra, l-intonazzjoni tal-istrumenti. Jgħidlek qiegħed baxx, għoli, x'jiġifieri, aħna nintunaw mal-pjanu jew nintunaw pereżempju mal-oboe. Jew mal-klarinet fil-każ tal-banet jintunaw mal-klarinet, fil-każ tal-orkestra tintuna mal-oboe. Issa hu pereżempju jgħidlek isma' hemm frekwenza fejn tkun fija, l-frekwenza hija 440. Tifhem? Aħna nintunaw hawnhekk. Issa tista' tkun f'qoli fit-tonalità jew baxx fit-tonalità. Allura jekk qoli u inti għalek qoli dejta fejn qoli. Għax ma jgħidlux qoli fit-tonalità jkompli il-kelma eżatt il-frażi kollha. Inti jgħidlu qoli fit-tonalità. Le m'hemmx għalfejn jgħidlu qoli għax inti tifma' l-ewwel baxx. Issa jew iddaħħal jew toq. Jekk tkun qoli trid toħroġ il-barra, jekk tkun baxx trid tiddaħħal il-ġewwa biex iġġib il-frekwenza tal-istrument. Tifhem? Issa jekk ikun ħafna baxx jgħidulu baxx kantina. Baxx kantina, għaliex. Ma jkunx jista' jentona. Tifhem għalek u ħanejlek waħħar waħda x'għalmu bħal mhux naħseb ħajkolli iktar. Kolma sabiħa li ħanalqu bija. L-armonija. L-armonija. X'inhi l-armonija? Aħna ġejja l-armonija ġejja mill-kelma Taljana, m'għandniex kelma oħra għalija. Aħna ngħidu armonija. Tajjeb? L-armonija hija l-harmony li niżgħu fl-Ingliż. Harmony tfisser ħafna affarijiet. Fil-mużika hemm il-harmony, x'inhu ma' noti fl-akkordju li jaqblu ma' xulxin u jindaqqu. Tajjeb, li jġibu lek wednek tieħu pjaċir li qed tisma'. Tajjeb, fil-20th century dil-armonija bdiet tispiċċa bil-mod il-mod. X'inti għax kien hawn kompożituri li kienu iktar riskjużi u inventaw sistema li ma tantx hija pjaċevola għal-widna, però li jgħidula dotifonika s-sistema, però hija ħafna iktar lejn xjenza. Wara kollox il-mużika hija xjenza u matematika. Il-matematika huma fija dak li valuri u xjenza u f'dak li huwa smigħ. Inti il-mużika hija metafora, miktuba fuq karta, ma tfisser xejn, però meta ddoq hija tfisser ħafna. Tifhem? U l-armonija dik meta inti taqqat l-akkordi ma' xulxin, wara xulxin kif tagħmelhom u tisma' l-ħoss. Tifhem? Il-paċi li fija l-mużika hija s-serħin tal-moħħ huwa kbir. Tifhem? Xjenzati u anke smigħ jirrekomendaw il-mużika pereżempju ta' Mozart u ta' Haydn għatrabi biex jorqdu jirrekomendaw ħafna il-kwartetti ta' Mozart biex huma jkunu jħossu għadhom fid-dinja tal-ġuf tomhom. Li jkunu għadhom kif twildu. Għara kemm terapija kbira dil-arti. Tifhem? U jiena nirrekomanda kulħadd li għandu jkollu forma ta' smigħ. Tifhem issa kif tħobbek u kulħadd għandu dritt li jkollu l-ġeneru tiegħu. L-importanti li l-ġeneru li jkun bis-sens u li qed tisma' qed tieħu pjaċir bih. Forsi tal-aħħar, meta pereżempju jien naf waqt il-banda jkun hemm xi wieħed imur ħażin fil- Il-banda ħnejlek, il-banda eżatti Maltija. L-intonazzjoni ma teżistix. Jien għamilt. Li rrid ngħid jiġifieri forsi hemm xi espressjoni tgħid jien naf kif żgarra jew inkella kif ma nafx hemm. Jew pereżempju l-kontra jekk wieħed idoq tajjeb. Jekk idoq tajjeb dejjem tisma' tgħidlu proset u dejjem għandek tagħti il-proset. Però il-banet Maltin dispjaċi qed nitkellem ma jdux jitgħallmu. Tifhem? Nġibu l-bħat surmast, kurrent ma jeżistux, laqqu li għandna surmast, issa għax jiet fuq il-kumitat jew mhux hemm l-affarijiet. Fid-dinja, jekk inti mhux tajjeb għall-ġob tista' tkun bnejt il-gażin u żarmajtu u ġejt għaddella. M'intix kapaċi għalek. Hemm ħadd ieħor minn flokhom. Da bħal huwa l-futbol. Futbol ma tmux tikkoach inti minn license għax tuklim. Għax ħallok doq fuq il-bank għaż ma dawn ma jidux jitgħallmu. Irridu nibqgħu tal-irħula. Illum ir-raħlu huwa sabiħ, imma l-avanzi saru.
U inti jekk mhux se timxi ma' żmien, se tibqa'. U m'għandux ikun hekk. Għax huma ħafna tfal Malta li huma bravissimi fil-mużika. Tajjeb, u daw is-soċjetajiet li hemm minnhom qed jagħmlu ħafna ġid ukoll. U jinvestu ħafna flus, għandhom jagħtu każhom dawn l-affarijiet. Ma tħallethomx dawk mal-oħra li ġew hemm biex jaqalgħu flus. Dawk huma xi ħaġa li għandek tożhom. Għax dawk l-qoddim se jkunu n-nisa u l-irġiel li jmexxuh dik is-soċjetà. U soċjetà twaqfet biex tkun l-iskola tal-mużika tar-raħal għal xejn iktar minna ħarġu ħafna nies tajbin. U nies li għamlu suċċessi enormi. Tifhem mhux mifdar wieħed minnhom huwa jien. Il-verità qed nitkellem minn hemm bdejt. Minn hemmhekk u bqajt sejjer. U għandek tkun grat lejhom dawk in-nies. Però huma għandhom ukoll jimxu ma' żminijiet. Anka fil-mod li xi jdoqqu, ma nistgħux ndoqqu aħna mużika tan-1900, irridu ndoqqu dik. Eżatt. Grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi inti.